F'Novembru tas-sena l-oħra meta kien ippreżenta l-budget għal din is-sena, il-Ministru Tonio Fenech kien ħabbar sensiela ta' miri li jikkonċernaw kemm l-ekonomija u kif ukoll il-finanzi tal-pajjiż. Sena wara madankollu jirriżulta li ebda waħda minn dawn il-miri ma hija ser tintlaħaq. Dan kien ikkonfermat permezz ta' rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar pajjiżna li kien ippubblikat ftit tal-jiem ilu. F'Novembru tas-sena l-oħra l-Ministru Fenech kien bassar illi din is-sena it-tkabbir ekonomiku f'Malta kien se jkun ta' 2.3%. Sena wara iżda l-Kummissjoni Ewropea qed tgħid illi it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna matul din is-sena fil-fatt se jkun ta' 1% biss. L-istess għal dik li hija rata ta' qol tal-ħajja. Bil-Ministru Tonio Fenech sena ilu jgħid illi r-rata tal-qol tal-ħajja mistennija tkun ta' 2.1%. Waqt li l-Kummissjoni Ewropea min-naħa tagħha tgħid illi din fil-fatt ser tkun ta' 2.9%. Anki dwar id-deficit. Fil-budget f'Novembru tas-sena l-oħra l-Ministru Fenech kien qal li d-deficit fil-finanzi tal-pajjiż għal matul din is-sena kien se jkun ta' 2.3%. Sena wara iżda l-Kummissjoni Ewropea qed tgħid illi d-deficit għal din is-sena fil-fatt se jkun ta' 2.6%. Il-Gvern mhux se jkun laħaq lanqas il-mira tiegħu dwar id-dejn nazzjonali. Sena ilu il-mira tal-Gvern kienet illi għall-2012 id-dejn ikun ta' 69% tal-prodott gross domestiku. Madankollu mir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jirriżulta illi din is-sena id-dejn se jkun ta' 72.3% tal-prodott gross domestiku.